Fil-katekezi tagħna llum eżistijaj xtaqt li hekk nifqu nirriflettu ftit fuq episodju partikolari mill-passjoni ta' Ġesu u naraw anke dan hekk x'għandu xejn talina għat-tiġdid tal-ħajja tagħna fil-Knisja, fil-ħajja tagħna personali, fir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Ħanaqra din is-silta kif jagħtina l-Evanġelista Luqa. Propju tinsab fil-kapitlu 22 tal-Evanġelu ta' San Luqa minn vruż 39 sa 46, Luke 22 minn 39 sa 46. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq l-għolja ta' Żebbuġ u d-dixxipli marru miegħu. Kif wasal hemmhekk qalilhom itolbu li ma tiħtlux fit-tiġrib. Imbagħad biet minnhom daqs tefa ta' ġebla u nxteħet għall-kub tejh jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trib wara tminni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Derlu anġlu mis-sema biex jagħmillu l-qalb, imma hu ħaż dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob ħerqa akbar. L-araq sarlu bħal qtar tad-demm iċarċar sal-art. Imbagħad qam it-talb maħdejn id-dixxipli u sabhom mreqdin minħabba s-swita qalb. Kif qalilhom irqattu? Qumu u jtolbu biex ma tiħtlux fit-tiġrib. Eżisti din is-silta tal-Ġetsemani nistgħu narawha minn żewġ faċċati biex ngħidlek. Nistgħu narawha min-naħa tal-Apostli u nistgħu narawha min-naħa ta' Ġesu. Kieku kellna nqablu din is-silta ta' San Luqa ma' dak li jidilna San Mark u dak li jidilna San Mattew nsibu xi ftit differenzi. Fosthom pereżempju hawnhekk il-Ġesu f'San Luqa ma nsibuhx illi marru 12 u mbagħad ħamija u l-Petru ġabu Ġwanni tlieta li huma u mbagħad u jitbiet ftit iktar minnhom. Imma għandna l-grupp ta' 12 li huwa ħaġa waħda, it-tlieta, Petru ġabu Ġwanni ma jiddistingwix ruhom f'dan il-mument. Allura donnu dak li Ġesu qiegħed jgħid mhux għal xi tlieta partikolari ma huwa 12 kollha. Ħa naraw l-ewwel eżisti x'kien ifisser għal Ġesu dan il-mument u mbagħad permezz ta' hekk naraw x'kien ifisser anke għall-Apostli. Għal Ġesu eżisti dan il-mument ifisser l-ewwel ħaġa. Ġesu f'San Luqa kapitlu 9 versu 51 jgħidilna li Ġesu dar brida sieħa lejn Ġerusalemm. Jiġi mument fil-mixja ta' Ġesu fuq din l-art meta huwa il-focus tiegħu hi Ġerusalemm. Issa Ġerusalemm x'kienet? Ġerusalemm kien il-post fejn kellha sseħħ ir-rieda tal-missier għal Ġesu. Fejn Ġesu kellu jagħti ħajtu għalina, fejn Ġesu kellu jagħmel dak li l-missier bagħtu biex jagħmel. U allura Ġesu jitlaq lejn Ġerusalemm jagħmel mixja sieħa li hija determinata dar brida sieħa u mar Ġerusalemm. Ġesu issa propju fil-mument tad-determinazzjoni tiegħu illi dak li tela lih Ġerusalemm determinat li jagħmel, issa ġej kieku t-Taljani jgħidu għad-dunkwe, issa ġej għas-sija tal-prova tiegħu il-mulej Ġesu. Nistgħu ngħidu li Ġesu darbtej għaddi mis-sija tal-prova. Is-sija tal-prova qabel ma joħroġ għal ħajja pubblika tiegħu. Meta Ġesu wara li jitammet fil-Ġordan minn Ġwanni u jirċievi l-preżenza tal-Ispirtu Santu, Ġesu jitqabad max-xitan għal 40 jum fid-deżert u kif jgħidilna l-istess Evanġelista Luqa jiġi lura fil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U hemmhekk Ġesu imbagħad jgħid li huwa da il-midluk tal-mulej ġi xandar is-sena tal-grazzja lil foqra eċetera jfejjaq il-mart, jeħles il-mjasrin. Imma Ġesu l-ewwel jimċievi l-preżenza tal-Ispirtu, jgħaddi mit-tiġrib u mbagħad jimtela bil-qawwa tal-Ispirtu u jibda l-missjoni. Il-missjoni li jgħallem, li jipredka, li jfejjaq, li jeżorċizza, li jeħlisna mill-ħakma ta' Satana. Issa f'dan il-mument eżistijaj il-Ġesu se naraw illi il-missjoni tiegħu se tieħu żvolta differenti.
Madux aktar il-moment li Ġesu jipritka, madux aktar il-moment li Ġesu jifejja, madux aktar il-moment li Ġesu jagħmel eżorċiżmi. U għal-moment li Ġesu issa se jiribati. Ovvjament dan huwa marbut ma dak kollu li jagħmel qabel. U li jagħmel qabel il-predikazzjoni, l-eżorċiżmi, l-fejqan, isib il-milja tiegħu fis-salib ukoll. Dawn mhumiex żewġ mumenti distinti, separati, distinti iva fis-sensi li mhumiex l-istess mument, imma mhux separati. Huma faċċati differenti tal-missjoni sieħa ta' Kristu. Li waħda tistgħu nifhmuha biss permezz tal-oħra. Il-fejqan, l-eżorċiżmu, l-predikazzjoni ta' Ġesu ma nifhmuhiex mingħajr is-salib tiegħu. U s-salib tiegħu ma nistgħux nifhmuh min-naħa l-oħra. Mingħajr il-fejqan, l-eżorċiżmu u l-predikazzjoni tiegħu. U kif Ġesu joħroġ għall-ewwel mument jgħaddi mill-prova tiegħu fid-deżert, issa Ġesu ħajgħaddi għal dan it-tieni mument qawwi tal-missjoni tiegħu ukoll billi jgħaddi mill-prova mhuwiex fid-deżert imma l-prova tal-Ġetsemani. Jekk l-ewwel waħda kienet primarjament taqbida max-xitan, it-tieni waħda eżisti hija wkoll taqbida mal-uman. L-umanità tiegħu fejn fiha Ġesu ukoll iħoss il-biża', ukoll iħoss il-pis meta sejjer jgħid biqgħet minni dan il-kalċi. Imma mhux irida tiegħi, imma tiegħek. Tajjeb li nifhmu Ġesu eżisti bħala Alla magħmul bniedem, kellu rrida umana u kellu rrida divina. Għaliex Ġesu għandu n-natura umana u n-natura divina. U kull natura għandha rrida tagħha mela xi huwa bniedem għandu natura umana, allura għandu rrida umana għax huwa Alla għandu natura divina u allura għandu rrida divina. U dan il-moment li fejn Ġesu sejjer jeżerċita l-ola libertà tar-rrida umana tiegħu li jissottomettija għar-rrida divina tal-Missier. U hawnhekk Ġesu eżistijej din hija mument qiebes għal-mulej. Mhuwiex qiebes sempliċiment għad-tbatija fiżika li Ġesu kellu jgħaddi minnha li jgħid l-passjoni. Imma għaliex din is-sottomissjoni tar-rida umana għar-rida divina hija l-qofol ta' dak li jagħmlilna dnub u dak li jagħmlilna qaddisa. Niftakru illi id-dnub fil-ġnien tal-Eden iva kien propju bil-maqlub fejn ir-rida umana ma baqgħetx aktar għar-rida divina, għar-rida tal-Alla. Fejn il-bniedem rid jagħmel li jritu. Hawnhekk allura id-dnub huwa l-rrieda tagħna mhijiex konformi, mhijiex aċċettazzjoni tar-rida tal-Alla fil-ħajja tagħna. Allura hawnhekk Ġesu qiegħed jieħodha kontra id-dnub mhux tiegħu però għax Ġesu huwa bla dnub. Imma Ġesu kif jgħidilna t-Tinitra Korintin kapitlu 5 vers 21 il-dak li ma kienx jaf x'inhu dnub Alla għamlu dnub għalina. Ġesu li fil-passjoni jittabba bid-dnub tagħna, allura Ġesu fil-passjoni jittabba bil-le kollu tal-umanità l-Missier. U dik il-le intu għajsem, dik il-le hija kull dnub li aħna nagħmlu eżisti. Ġesu jittabba b'dawk id-dnubiet kollha. U fih dik il-le Ġesu jibdilha fiva, Ġesu fil-ġnien tal-Ġetsemani, Ġesu jagħmel il-maqlub tal-ġnien tal-Eden. Jekk fil-ġnien tal-Eden l-ewwel iva tal-bniedem għal-Alla jitrasforma fil-le għal-Alla, Ġesu fil-ġnien tal-Ġetsemani, il-le tal-umanità fih innifsu tiġi trasformata fa'iva fl-abbandun totali. U allura din hija tbatija profonda li Ġesu kien qed jissielet. Kien qed jissielet dan il-kalċi li Ġesu jitlob biex jwarrab minnu il-Missier. Mhuwiex tant fi anfisha s-sofferenza tal-passjoni daqskemm x'kien il-kalċi vera li ġal il-Ġesu daqshekk ibati. Huwa dan il-fatt li Ġesu tabba bid-dnub tagħna ma setax jibqa' biex ngħidlek f'dik l-għaqda malla l-Missier għaliex Alla huwa imħabba u l-imħabba u d-dnub ma joqogħdux flimkien. L-ikbar dbatija u sofferenza ta' Ġesu hija din illi Alla l-Missier kellu jħares lejn liben
u fl-iben jara id-dnub tal-umanità. U fl-iben il-missier ma setax aktar ikollu dik l-għaqda, dik il-komunjoni ta' mħabba miegħu għaliex id-dnub jaqtana. Għalhekk Ġesu jgħid Alla tgħaliex tlaqtni, mhux għax il-missier telqu. Missier kien preżenti, tant kien preżenti li kieku ma kienx preżenti, id-tbatija ta' Ġesu ma setax ilaqħa. U s-sakrifiċċju ta' Kristu fuq is-salib ma kien ifisser xejn allura kieku l-missier ma laqgħux. Imma hija d-tbatija suġġettiva ta' Ġesu, hija d-tbatija personali tiegħu. Illi għaxet jitabba bid-dnub tagħna ibat il-konsegwenzi ta' dnub tagħna. Il-konsegwenzi ta' dnub tagħna tafu x'inhu eżistijej? L-infern. Aħna noħdu ħlajt lid-dnub. Aħna niċċajtaw bid-dnub. Aħna ma nafux Ġesu xbata lina minħabba dnub tagħna. Aħna mhux vera nemmnu tant drabi. Aħna għadna maħniex nitqabdu kontra d-dnub sa ma nxerdu demna kif tgħidilna l-ittra lill-Lut. Għax għadna ma fimniex id-dnub xi kruha hu, id-dnub x'offiża hu l-Alla. Id-dnub xi kkawża l-Ġesu. Id-dnub tiegħek firet il-Ġesu minn mal-missier l-ikbar dbatija illi Ġesu għadda minna. U li jirbaħa fit-talb fil-Ġetsemani. Il-kalċ li jitolbu bijet minni mhux tant istofferenza nerġa' ngħid tal-passjoni fiha nfisha. Dak li kienu si jagħmlu l-nies, imma l-daqs iktar dan il-kalċi ta' dbatija in-nuqqas tal-preżenza tal-missier. Minħabba li Ġesu kien qed jitabba bid-dnub tagħna. Ġesu jurina x'jagħmel id-dnub jifridna minn Alla, dak u l-infern, il-firda totali minn Alla. Aħna dan id-diskors insibuh diffiċli eżistijej. Għaliex aħna għadna ma femniex li l-ikbar dbatija fil-ħajja tal-bniedem hija nuqqas ta' Alla. Aħna l-Alla min iħobbxin u hija bihom ngħid ngħaddi. Għadna ma nifmux li l-ikbar sofferenza fil-ħajja tal-bniedem ili jitla fil-Alla minn ħajtu dak u l-infern, l-ikbar dbatija tal-infern ili jinti tkun imċaħħat minn Alla l-dejjem, ġifieri jinti tkun tlift l-iskop ta' ħajtek, tlift l-imħabba ta' dejjem, tlift il-paċi ta' dejjem, tlift il-ferħ ta' dejjem. Dak u l-infern. U biex ngħidlek biex tifmuni, Ġesu bata din id-dbatija tal-infern fil-passjoni. Fin-nuqqas tal-missier, għax meta aħna nittilfu l-missier, nkunu qegħdin fl-infern eżisti. U Ġesu però din id-dbatija jitrasforma billi wara li jatabba b'din il-le jitrasforma fih nifsu li l-missier jaċċettaħ. Jidlu iva. Irridek, għalhekk jidlu mhux li rrid jien imma li trid int. Hemmhekk mhix kwistjoni mulej neħħil il-missier neħħil il-passjoni jekk inti trida kiena u jiena saħan naċċetta l-passjoni mhix tant dik xi ħaġa aktar profonda f'Ġesu. Ġesu qed jerġa' jsir liva totali għal Alla l-missier. Dak li jgħidilna San Pawl f'waħda mill-ittri tiegħu, klimkom għandu jkun iva u lele, u dak li jgħidilna illi f'Ġesu hemm liva biss. F'Ġesu hemm liva biss. U Ġesu dan kollu eżisti jgħidu fit-talb. Tant li l-kelma tal-Alla tgħidilna illi Ġesu li ħanqrilkom eżatt imma hu ħass dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob ħerqa ikbar. Ġesu eżisti f'dan il-mument tal-passjoni jitlob ħerqa ikbar. Ikbar ma hija tbatija li qed jgħaddi minnha mhux inaqqas mit-talb. U mhux iżid fil-kontenut tat-talb, iżid fil-ħerqa, iżid fix-xewqa tal-qalb, il-qalb li tixtieq iktar l-Alla, Ġesu li jixtieq iktar il-missier bil-maqlub ta' dak li jagħmel il-bniedem li ma jridx jaf b'Alla. U allura meta naraw dan x'ġara fil-qalba tal-Ġetsemani, u mbagħad nifhmu il-bidu u tmiem tal-Ġetsemani. Ir-rakkont tal-Ġetsemani ta' Salluqa jisu sandwich għandek żewġ ħobżiet u xi ħaġa fin-nofs. Li huma żewġ slices ħobs biex niftehmu. L-ewwel waħda hija meta Ġesu jgħid l-Apostli itolbu li ma titlux fit-tiġrib. Imbagħad fl-aħħar, mela t-tieni biċċa ħobs biex ngħidlek jgħidulhom irqattu qumu tolbu biex ma titlux fit-tiġrib. Mela jibdew jagħlaq il-Ġetsemani billi Ġesu jagħmel stedina l-Apostli biex jitolbu ħalli ma jitlux fit-tiġrib. U mbagħad xemm fin-nofs ta' dan is-sandwich hemm il-Ġesu li hu stess jitlob fit-tiġrib li huwa għaddej minnu. U allura naraw hawnhekk kif Ġesu mhux biss issa mela tibqa' esperjenza tiegħu,
Imma Ġesu qiegħed isir eżempju għall-Knisja simbolizzata fit-12 l-Apostlu kif il-Knisja għandha ġġib ruħha meta tgħaddi mit-tiġrib. Hawnhekk qiegħda l-qalba tal-Ġetsemani wkoll. Il-qalba ta' Kristu hija l-abbandun totali tiegħu fil-missier, illi jsib il-quċċata tiegħu fuq il-Kalvarju meta Ġesu jgħid Missier nerħi ruħi fidejk. Ġesu hekk imut, Missier nerħi ruħi fidejk. Però l-Ġetsemani l-qalba tiegħu hija wkoll li l-Knisja tirrealizza li fit-tiġrib tagħha tiġib ruħha bħalma Ġesu ġab ruħu fit-tiġrib tiegħu. U it-tiġrib tal-Apostli eżisti tal-Knisja nistgħu naraw fuq 3 aspetti. L-ewwel tiġrib li l-Apostli kellhom jgħaddu minnu kien propju mal-arrest ta' Ġesu. Il-passjoni ta' Ġesu ma kienx biss għal Ġesu imma kienet ta' tiġrib għalihom għax anke huma għaddew minn żmien ibes. It-tieni tiġrib li mbagħad Ġesu anke tkellem minnu hija tiġrib tal-persekuzzjoni biex tevanġelizza. Li meta int qed ixxandar lil Ġesu int ħatgħaddi minn persekuzzjoni. Ħenjin dawk li perseguitawkom għalidna Ġesu għax tagħhom jassalna rasmewit. Ġesu għalidna li meta ħatmorru tevanġelizzaw mhux kulħadd se jilqakom fil-belt li ma telqalkomx farfur trabt saqajkom morru f'belt oħra. Ġifieri Ġesu wedna kif ġara Knisja fl-Atti tal-Apostli. Mela l-ewwel huwa t-tiġrib tal-passjoni, it-tieni huwa t-tiġrib tal-evanġelizzazzjoni fl-evanġelizzazzjoni. It-tielet tiġrib huwa it-tiġrib fit-tħejjija t-tieni miġja ta' Ġesu, it-tieni miġja tal-parosija. Ġesu jagħmilha ċara. Fl-aħħar diskorsi tiegħu f'San Mark, San Mattew, San Luqa li qabel ma Ġesu jerġa' jiġi, il-Knisja ħatgħaddi mit tribulazzjoni. Il-Knisja ħatgħaddi minn tiġrib partikolari. Iktar ma Ġesu joqrob, għax aħna qed nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi u tajjeb din ma ninsawiex għax din id-direzzjoni tagħna l-insara, din id-direzzjoni tagħna bħala Knisja li qed nistennew it-tieni miġja ta' Ġesu. Li sfortunatament dan l-awareness spiritwali fil-Knisja huwa nieqes ħafna jekk ma nazzartax ngħid li huwa mejjed. Għalkemm aħna fil-qudies wara l-konsagrazzjoni dejjem ngħidu nistennew ksamma tiġi fil-glorja, garanzija ngħidha u kellna nagħmlu vox pop u nistaqsu n-nies huma ħerġin wara l-quddiesa xi tfisser dina ma nafx jifhmu biha u jekk hux qed tistennuh fil-verità jerġa' jiġi għandi dubji. U meta dina da mhix ċara, allura għandna nuqqas serju kbir ta' viżjoni ta' Knisja u ta' ħajja nisranija. Xi kultant eżisti nuħu l-impressjoni li meta nitkellmu fuq il-Knisja llum qegħdin nirriduċu għall-istituzzjoni kważi kif jagħmlu l-politiċi kif nitkellmu, kif nirbħu n-nies, kif inġibu. Skużawni, jiena ma naqbilx ma daw ċerti ideat u viżjonijiet, ma il-Knisja d-direzzjoni tagħha hija li tistenna l-Ġesu jerġa' jiġi u kif il-Knisja qed tistenna l-Ġesu jerġa' jiġi jekk naqraw il-Vanġelu mod tajjeb, il-Knisja tistenna l-Ġesu jerġa' jiġi fit-talb u l-Knisja tistenna l-Ġesu jerġa' jiġi fl-evanġelizzazzjoni. U Ġesu f'dan kollu wedna illi se nkunu ippersegwitati. U li iktar ma ħjoqrob il-moment li jiġiju, iktar il-Knisja ħatgħaddi mit-tribulazzjoni tagħha. Imma hawnhekk Ġesu issa jidher bħala mudell għall-Knisja, għalik, għalija. Li aħna rridu nkunu Knisja li titlob. Knisja fejn aħna fit-tribulazzjoni, fil-persekuzzjoni, irridu nerqu l-araq tad-demm. Irridu nissiltu ma' nfusna biex aħna nibqu nridu dak li Alla jrid minna u mhux li d-dinja trid minna. Li ma nippruvawx nidru ħelwin mad-dinja, imma li nibqu nfittxu ir-rieda ta' Alla għalina u nagħmlu dak li Alla jrid minna. U dan l-ewwel ma jrid jibda fit-talb, f'relazzjoni intima. Meta aħna rridu verament il-mulej nintelqu f'idejh u li jgħidu l-mulej jiena mhux li trid is-soċjetà, jien mhux li jridu l-politiċi, jien mhux li jridu l-ekonomisti, jien mhux li jridu ma nafx min. Jiena li trid int irrid fil-ħajja tiegħi, mhux li jrid marti, mhux jrid żewġi, mhux jridu wliedi, mhux jrid il-bost tax-xogħol, mhux jridu l-ħbieb, xi trid int. U dan waslek biex tereq l-arqa tad-demm tant drabi. U dan tista' tibqa' tgħixu mill-qalb, bil-ferħ, f'imħabba lejn Ġesu, ta' skemm inti titlob. Ta' skemm inti għandek relazzjoni ma' Alla. U Ġesu għalhekk jitlob eżisti.
Imma xaktarx li aħna jista' jiġrina kif ġara l-apostli li raqdu. B'Ġesu qed jgħidilna biex aħna nitolbu biex ma netlux, biex ma naqgħux fit-tiġrib, però aħna norqdu. Knisja binas. Knisja binas. Aħna jista' jkun li anke aħna aljenati qed norqdu quddiem dan il-leħen ta' Ġesu, quddiem il-kelma tiegħu, quddiem il-ġrajiet li ngħaddu minnhom. Nistu norqdu għaliex nagħlqu għajnejna u ma qasab biss nindunaw x'qed jiġri. Nistu norqdu wkoll però x'neħlu ninħlew f'ħafna diskorsi, f'ħafna dibattiti, f'ħafna paroli għal vojt li ma jservi għal xejn li biex nidru ħelwin xi kuntant, imma meta sarraf tasar ta' asar ma ssib xejn sugu fil-veru sens tal-kelma, ma ssib xejn. Ja knisja li profondament titlob f'relazzjoni ma' Alla illi tereq l-għaraq tad-demm, ma nistgħux naħarbu dan il-mument eżisti. L-imħabba tagħna lejn il-mulej twassalna biex nerqu l-għaraq tad-demm din is-siltu. Li ma nċedux l-armi, li ma nagħmlux kompromessi mal-kelma tal-Alla, ma' Ġesu, mal-Vanġelu, mat-talim tal-Knisja. U dan mhux dwejjaq. Dan mhux dwejjaq eżisti, dan huwa l-ferħ. Il-ferħ li jiġi ta' min jaf il-Ġesu. Ta' min jaf il-mulej. Ma jafx il-mulej dan mhux ferħ, dan huwa l-ġenna. Imma l-min jaf il-Kristu, għal-min intaqa' miegħu, għal-min daqqa, għal-min uħobba, għal-min rid jagħti ħajtu għalih. Dan hu l-ferħ tagħna. U allura eżisti din is-silta titturina u tagħmlilna sfida. Aħna din norqdu jew aħna qegħdin nisru fit-talb. Ġesu interessanti f'Salluqa li l-apostli ma jidhirhomx li jgħid f'San Mattew San Mark ibqu hawn u issru miegħi. Hemmhekk Ġesu juri anke l-umanità tiegħu il-bżonn li l-apostli akkumpanjawh. Xi knisja li tgħix ma' Ġesu dak li għaddej minnu. Imma hawnhekk Ġesu f'Salluqa l-enfasi qiegħed iktar mhux fuqu, ma jidhirhomx issru miegħi, imma għalihom biex intom ma titlux fit-tiġrib. Ejjew ma naħallux il-mulej jiġi u jsibna reqdin. Okej, Ġesu kapaċi jgħidilna dak li jgħid l-apostli mbagħad fil-Vanġel oħra, l-ispirtu jrid mal-ġisem dajjef. Però jew ma nkunux daqshekk ħfief u niskużaw lil nfusna. Ejjew nisru, ejjew nitolbu, ejjew nkunu fidili lejn Alla, ejjew ma nibżawx nerqu l-għaraq tad-demm biex inwettqu rida tal-Alla fil-ħajja tagħna anke kif persegwitawna. Ejjew ma nibżawx eżistijaj li fis-sija tal-prova, fis-sija tal-prova tagħna personali, fis-sija tal-prova tagħna bħala knisja, bħala komunitajiet, bħala saċerdoti, jew fis-sija ta' prova l-mulej jsibna nisru nitolbu. U għaliex nitolbu? Għax nafu li mhux bil-qawwa tagħna, imma biss bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li aħna nistgħu nibqgħu f'din il-fedeltà tagħna lejn Alla. Mhux li rrid jiem mulej, imma li trid